sewt irrispettani. Mhux illum jekk tassew ma tridx tużani, dan mhux veru ħmerijiet, jew xi stejjer tan-nonniet, fadu żmien u ma rridx naġel, mhux illum. Mhux illum tgħidx stramba qed tarani. Mhux illum jekk intħobbni trid tafdani, iva jasal il-mument. Ma rridx nimxi mal-kurrent, irrid nimxi skont riġlija, mhux illum. Meta nkunu ħaġa waħda b'impenn u mhux bil-kliem, meta baqa' niddeċiedu illi ngħixu tnejn flimkien, meta nkunu tnejn maturi biex inħarsu il-quddiem, esperjenza vera f'waqta u mhux kapriċċ li timmarrieq. Mhux illum issa tard nixtieq immur dar. Mhux illum taf li qed ngħid huwa l-aħjar, narfu tajjeb bil-ħażin, ma nagħtux ismi b'xulxin, ma nwiġġewx il-min ħobna, mhux illum. Forsi għad xi darba nkunu miżewġin mhux maħbubin, forsi għal ħajjitna kollha insiru kollox għal xulxin, u b'impenn u bil-fiduċja dan ikun rigal sabiħ, u minkejja x'jgħid ħadd ieħor huwa dan li nemmen fih. U l-lejla ġol karozza ġewwa kontu barra ksieħ, sibna runa f'okkażjoni faċli kumplament insieħ. Taħsibniex li inta l-ħadid u m'inhiex miġbuda lejk, għax bħalek qed nitqanqal u nixtieq li nibqa' ħdejk. Mhux illum tinta llum tassew speċjali. Mhux illum int ukoll taħsibha bħali, għax minflok imxejt bla btiet, int ukoll tistenna trid, u skoprejt li veru tħobbni, u jien naf li qed titlobni, se jaqgħadna mhux jifridna, mhux illum. Narakata. Il-lejla tajjeb. Inħobbok.